Nissuktaw bit-tielet ktieb. Paragrafu 6. Ġara mbagħad li sibt ruħi fost nies mitlufin fit-tkabbir tagħhom. Moħħhom fil-ġibdiet tal-art u lablaba. Kellhom ġo f'ommhom iġbieki tax-xitan u ċappa d-dellek imsawra mit-taħlit tas-sillabi ta' ismek, isem il-Mulej Ġesu Kristu, u isem l-Ispirtu Santu, difensur u faraġġ tagħna. Dawn l-ismijiet kienu l-ħin kollu fuq xoftejhom, iżda biss bħala leħen u ħoss tal-sien, għax mill-bqija qalbhom kienet fierħa mill-verità. U kienu jgħidu verità, verità, kelma li kienu itennu wieli sikwiet. Iżda l-verità qatt ma kienu jafu fejn toqgħod. Għax ma kienux jgħidu ħlif gideb kull darba li jitkellmu mhux biss fuqek li int tassew il-verità, iżda wkoll fuq dawn il-prinċipji ta' did-dinja maħluqin minnek. Missier tiegħi li żjed twajjeb, ġmiel ta' kull ġmiel, għall-imħabba tiegħek messni ħallejt warajja saħansitra lil dawk il-filosofi li qalu sewwa dwar dawn il-prinċipji. O verità, verità, kemm kont nitniet għalik mill-qiegħ ta' qalbi sa minn dak iż-żmien, meta dawk il-ħalja ta' sikwiet u b'ħafna modi kienu jsemmuk miegħi bil-sienhom biss u b'kotra ta' kotba ħoxnin. Dawn kienu l-platti li resquli qudiemi meta kont imġewwa ħalik. U f'dawn il-platti minflok ma offrew li lilek tawni x-xemx u l-qamar. Ħlejjaq tiegħek sbieħ, Iva, imma ħlejjaq tiegħek li mhumiex int anqas ma huma l-ewlenin fil-ħolqien, għax il-ħlejjaq spiritwali tiegħek jiġu qabel dawn li naraw bajnejna għad li huma dwal kbar fis-sema. Iżda l-ġuħ u l-għaġġ tiegħi anqas ma kienu għall-ħlejja ewlenin tiegħek, imma għalik innifsek, o verità, li fik ma hemm ebda tibdil u anqas dell ta' tidwir. Fuq dawk il-platti offrew li dejjem fantażmi li għad li kienu mill-isbaħ. Kien ikun aħjar għalija nħobb din ix-xemx li vera għax għall-inqas narawha b'għajnejna, milli dawk il-ħwejjeġ folots li permezz tal-għajnejn iqarqu bil-moħħ. Jien bqajt niblaħħhom għax der li qiegħed niekol lilek, iżda ma kiltomx bħal wieħed ġewħan, għax fħalqi ma kontx intiem fihom lilek bħal ma int tassew. Dawk il-ħwejjeġ boħra u firħa ma kinux int. U lili mhux biss ma kinux ixebbawni, anzi kienu jħalluni aktar bil-ġuħ. Li kelli noħolmu bih jiġbaħ ħafna lil dak li nieklu meta nkunu mqajmin, iżda xejn ma jwetina waqt l-irqad, għax reqdin inkunu. Imma dak li kell b'xejn ma kienx jiġbaħ lilek kif araftek issa wara li kellimtni. Kien biss tberfil il-moħħ b'sura ta' iġsma folots. U ma iżjed ċerti minnhom dawn l-iġsma tassew li naraw bil-għajnejn tal-ġisem, sew fis-sema u sew fl-art. Aħna narawhom bħalma jarawhom il-bejjem u t-tajr, iżda huma ċerti iżjed milli meta nimmaġinawhom. Terġa' mbagħad, anki meta nimmaġinawhom, inħossuna aktar ċerti minn meta permezz tagħhom nistħajlu ħwejjeġ oħra akbar u bla tmiem li b'xejn ma jeżistu, bħalma huma l-fruat li f'dak iż-żmien kienu l-ikel tiegħi li ma wetieni xejn. Int imħabba tiegħi li minħabba fik sirt dajjef biex inkun qawwi,
Int, la int dawn l-iġsma li naraw imqar fis-sema, lanqas l-oħrajn li ma narawhomx hemmhekk. Dawn huma kollha ħolqien tiegħek. U int ma tqishomx fost l-aqwa li għamilt fil-providenza tiegħek. Kemm int il-bogħod aktar minn dawn il-fantasiji tiegħi li b'xejn ma jeżistu. Huma aktar ċerti l-fantasiji tal-iġsma li jeżistu u l-iġsma stess huma aktar ċerti minnhom, iżda mhumiex int. Int anqas ma int ir-ruħ li l-ħajja tal-iġsma u li għalhekk hija aħjar u aktar ċerta mill-istess iġsma. Int il-ħajja tal-erwieħ, il-ħajja tal-ħajjiet. Inti tgħix fik innifsek u ma titbiddel qatt, ħajja ta' ruħi. Mela fejn kont f'dak iż-żmien u kemm kont il-bogħod minni? Jien qatt niġġerra l-bogħod minnek, imċaħħad saħansitra mill-ħarrub tal-qżieqes li kont nalifhom bil-ħarrub. Il-ħrejjef tal-għalliema fl-iskola u tal-poeti kienu aħjar minn dawk iġbieki. Il-versi u l-poeżija u Medea tittajjar u mażgur aktar siwja mill-5 elementi mibdulin b'ħafna modi permezz tal-5 erien tad-dlamijiet. Ħwejjeġ li qatt ma jeżistew imma jeqirdu lil min jemmen fihom. Għad li fil-versi u l-poeżija nista' tassew insib xi għajxien għal moħħi. Qatt ma qed li l-ħrafa ta' Medea tittajjar ġrat tassew minkejja li kont intenni l-versi tagħha fl-iskola. U anqas ma kont nemmina meta nisma' l-ħadd ieħor itennija. Imma dak il-qerq emmintu. Ħażin għalija. Ħażin għalija. Minn dawk it-turġien niżluni fil-qiegħ tal-ammieq bid-dbatija u kolni mħeġġeġ għall-verità li kont nieqes minnha. Filwaqt li lilek Alla tiegħi. Nistqarlek dan għax ħennejt għalija sa minn qabel ma għaraftek. Lilek kont qiegħed infittxek mhux bid-dawl tad-den li bih ridni nkun aqwa mill-bejjem, iżda bis-sensi tal-ġisem. Inti kont fija aktar il-ġewwa minn dak li hu l-iżjed ġewwieni ġo fija, u ogħla minn dak li hu l-ogħla fija. Ħbatt ma dik il-mara sfieqa u bla għaqal tal-parabbola ta' Salamun li nxteħtet bil-qeda fuq siġġu fil-bib ta' dara u qalet ħelu l-ilma misruq u tajjeb il-ħobs meħud bil-moħbi. I qarqet bija għax sabitni barra nħares bil-għajnejn ta' ġismi u nixtar waħdi dak li kont qed nibla permezz tagħhom. Ma rafx x'inhu dak li hu ta' bil-ħaq il-veru. U bħal qisha reqqa kienet iġġalni naqbel mal-qarrieqa boloħ tiegħi meta xi ħadd kien jistaqsini minn fejn u ġej il-ħażen, jew jekk Alla jitqies f'sura ta' ġisem, jekk għandu x-xahar u dwiefer, jew jekk għandniex nodduhom bnies ġusti lil dawk li kienu jiżżewġu ħafna nisa f'daqqa, joqtlu lil bnedmin u joffru l-bejjem b'sagrifiċċju. Jien ma kont naf xejn fuq dan u kont nitħawwad. Jiena u nidbiet mill-verità derri li kont miexi lejha, għax ma għarafx li l-ħażen mhuwiex ħaġa oħra ħlief iċ-ċaħda tat-tieba sa ma jasal fix-xejn li hu xejn. Imma dan kif stajt narfu jekk għajnejja ma kinux jaraw aktar il-bogħod mill-ġisem u moħħi ma kien jilmaħ xejn il-hemm mill-fantasija. Ma rafx li Alla huwa spirtu. Ma għandux ġisem imqassam f'membri fit-tul u l-wisa.
u anqas ma għandu daqs, għax id-daqs f'biċċa minnu u kien mid-daqs kollu. U anke kieku d-daqs kien bla qies, kull biċċa minnu fl-ispazju kienet tkun iċken mid-daqs fil-kobor kollu tiegħu bla qies. Jiġifieri, ma kienx ikun kollimkien kollu kemmu bħalma hu l-ispirtu, bħalma hu Alla. Fuq kollox, ma kelli ebda u ebda ħiel dwar xem ġewwa fina li għamilna neżistu u li minħabba fih inħlaqna fuq ġbija ta' Alla kif tgħid sewwa l-Iskrittura. Anqas ma għraft x'inhi l-ġustizzja tas-sew u tal-qalb, dik li tiġġudika mhux skont id-drawwiet, imma skont il-liġi li żjed sewwa ta' Alla li jista' kollox, li fuqha għandhom jissawru d-drawwiet ta' pajjiżi u żminijiet għal dan jew dak il-pajjiż jew żmien, waqt li jitibqa' l-istess kullimkien u dejjem, mhux hawnhekk mod u hemmhekk mod ieħor, jew illum mod u għada ieħor. Kien skont din il-liġi li ġew iġġustifikati Abraham, Iżak, Mosè, David u dawk kollha li qalgħu it-tifħir minn fomm Alla. Iżda dawk li ma jifhmux jiġġudikawhom beħżiena, għax il-ġudizzju tagħhom jagħmluh minn fuq tribunal tal-bnedmin u jqisu d-drawwiet kollha tal-ġens tal-bnedmin skont id-drawwiet tagħhom infushom. Bħal dak li ma jifhimx fl-armatura u ma jafx fejn kull biċċa għandha tintlibes, ikun irid ixett f'rasu il-biċċa li tagħti l-koxxa u jilbes l-elmu f'saqajh, imbagħad igerger u jgħid li ma joqgħodlux sewwa. Jew bħal dak li meta f'xi jum iffissat ma jkunx jista' jsir negozju wara nofsinhar, jaqbad jisħon għax ma jħalluhx juri merkanzija li jista' juriha filgħodu. Jew fl-istess dar jara għaddej imiss bidejh ħwejjeġ li min iservi x-xorb ma jitħallix imisshom. Jew jara jsir fil-maqjel dak li ma jistax isir fuq il-mejda u jgħadab għax f'dar waħda u familja waħda ma jingħatax l-istess xogħol lil kulħadd u fid-dar kollha. Hekk huma dawk li jinkorlaw x'in jisimgħu lill-ġusti tal-imoddi setgħu jagħmlu dak li l-ġusti tal-lum ma jistgħux jagħmlu. Jew li Alla lil dawk ordnalhom ħaġa u lil dawn oħra skont il-ħtiġijiet taż-żmien li jkun, waqt li sew dak u sew dawn il-koll qdew ġustizzja waħda u l-istess. U madankollu huma stess jaraw li f'dar waħda mhux kollox jixraq lil kulħadd. U dak li sa minn żmien twil kien jista' jsir, wara siegħa ma jkunx jista' jsir iżjed. Jew ħaġa frokna waħda tista' jew għandha ssir, waqt li frokna oħra fil-qrib ma tistax issir, u min jagħmilha ikun ikkastigat. Jaqgħu il-ġustizzja fiha l-varjetà u tista' tinbidel. Huma żminijiet ikkontrollati minna li ma jimxux pass wieħed għax żminijiet huma. Il-bnedmin ta' ħajja qasira fuq l-art ma għandhomx is-sens biex jistgħu jqabblu ċ-ċirkustanzi ta' żminijiet u ġnus oħra li huma ma għaddewx minnhom, maċ-ċirkostanzi li huma stess jgħaddu minnhom. U għalhekk ikemmxu xoftejhom. Iżda mbagħad malar jistgħu jaraw x'inhu dak li f'ġisem wieħed, jew f'jum wieħed, jew f'dar waħda jixraq lil dak il-membru, lil dak il-waqt, lil dak il-post, jew lil dak it-tali, u għal dan joqogħdu. F'dak iż-żmien ma kont naf xejn minn dawn il-ħwejjeġ u ma ntbaħħġ bihom. Kienu jolqtuli għajnejja minn kull imkien bla ma narhom.
Meta kont intenni l-versi tal-poezija, ma kinux ħalluni nqiet l-aċċenti li rrid jien fejn ħabat, imma kien ikolli nażel dawk li jaqblu ma dan jew dak il-metru. U f'vers wieħed ma kontx inħaddem l-istess aċċent dejjem. U dan minkejja l-sena nfisa li bija kont intenni l-poezija ma kellix regoli għal-post u oħrajn għal-post ieħor. Iżda kienet tiġborhom kollha f'daqqa. U jien ma fimx illi l-ġustizzja li fuqha mxew nies tajba u qaddisa kienet tiġbor f'daqqa l-kmandamenti kollha tagħha b'mod ola u isbaħ. I ma kienet titbiddel xejn. U madankollu ma kienitx tobbliga kollox f'daqqa f'kull żmien. Iżda kienet tqassam u tordna kollox skont ma jaqbel għal kull żmien. Fil-għama tiegħi ma qdart li l-patriarki twajba mhux biss għax fi żminijietom għexu kif Alla riedhom u nebbaħhom. Iżda wkoll għax ħabbru l-ġejjieni kif Alla wrijulhom minn qabel. Hemm xi żmien jew x'imkien fejn mhuwiex sewwa tħobb l-Alla b'qalbek kollha, b'ruħek kollha u b'moħħok kollu u tħobb lil għajrek bħalek innifsek. Mela l-emil ħażin kontra n-natura għandna nikkundannawh u nikkastigawh dejjem u kull imkien bħal l-emil tan-nies ta' Sodoma. Kieku n-nies kollha jagħmlu bħalhom. Il-liġi tal-Alla xorta waħda kienet tikkundannhom għall-istess ħtija għax Alla ma ħalaqx lil bniedem biex jinqeda bih innifsu b'dan il-mod. Infatti, jekk bil-ġibdiet ħżiena niċċsu l-istess natura maħluqa minnu, bekk inkunu nħassru l-istess saqda li neħtieġ ikun hemm bejna u bejn Alla. Għalhekk inkunu fejn inkunu, jeħtieġ inħarsu d-drawiet tal-post u nitbedu minn kull nuqqas li jħodna kontra dawn l-istess drawiet biex ma jkun hemm ħadd la ċittadin u lanqas barrani li għal gosti koroħ tiegħu jikser il-patt magħmul bidrawwa jew bliġi bejn in-nies tal-istess belt jew ġens li jkun. Għax kull parti li ma taqbilx ma' sħiħ tagħha tweġġa' l-għajnejn. Iżda meta Alla jagħti ordni kontra drawwa jew patt, ikunu li ma jkunu, dan l-ordni għandu jiġi mħares ukoll jekk qatt ma tħares fl-imoddi. Jekk intesa' għandu jiġġedded u jekk ma kienx imwettaq għandu jitwettaq. Is-sultan fil-belt li jaħkem fuqha jista' jagħmel liġi li qatt ma saret minn sultan ieħor qablu jew minnu nnifsu. U wieħed ma jkunx jonqos lis-soċjetà jekk iħarisha, anzi, għal kuntrarju, jonqos lis-soċjetà jekk ma jħarisiex. Infatti, huwa patt aċċettat minn kulħadd u kullimkien li s-soċjetà tal-bnedmin għandha tobdi l-islaten tagħha. Mela kemm iżjed għandna naqdu bla ebda tlaqliq u f'kollox lill-Alla li jsaltan fuq il-ħlejjaq kollha tiegħu. Bħalma fost is-setat tas-soċjetà tal-bnedmin, is-seta l-kbira tiġi qabel iż-żgħira f'dik li hi ubbidjenza. Hekk Alla qabel kulħadd. L-istess jingħad dwar l-ħtijiet ta' dawk li jridu jagħmlu ħsara lil għajrhom billi jew jgħajruh jew jagħmlu l-uddeni biex jitħallsu minnu bħal fil-każ tal-Edewwa, jew biex isirqulu ġidu kif ħalliel jisraq lil min ikun għaddej, jew biex jeħilsu minn xi ħsara bħal meta jibżgħu minn xi ħadd, jew għax jgħiru għalih kif wieħed jgħir għal min hu aħjar minnu.
jew għax ikunu jinsabu tajjeb f'xi ħaġa u ma jaħmlux li ħadd ieħor isir bħalhom. Jew isewdu qalbhom jekk kienu bħalhom. Inkella għal gost biss li jaraw il-għawġ fuq għajrhom, bħal min imur jara l-ġlied tal-gladjaturi, jew bħal min għal xejn b'xejn jitħaq bil-proxmu tiegħu u jgħaddih biż-żmien. Dawn huma lejjun tal-ħażen li jnixxu mill-ġibdiet ħżiena tal-ħakma tal-għajnejn u tas-sensi sew jekk jitnisslu minn waħda biss minn dawn il-ġibdiet u sew jekk jitnisslu minn tnejn jew mit-tlieta kollha f'daqqa. U bekk wieħed jgħix ħajja ħażina kontra l-ewwel 3 kmandamenti u s-7 l-oħra, l-arpa ta' 10 kordi, it-tegalgu tiegħek, Alla l-aktar oli u l-aktar ħelu. Iżda liema hemm il-ħażin se jolqot lilek, int li jebda taħsir ma jista' jagħmel bik. Liema nuqqas jista' jsir kontra tiegħek, int li jebda ħsara ma tista' tiġrilek. Imma inti tikkastiga l-ħtijiet li l-bnedmin jagħmlu kontra tagħhom infushom, għax ukoll meta jidimbu kontrik, id-deni jagħmluh lil ruhom stess u jitqarqu fil-ħażen tagħhom għax iħassru u jqalbu n-natura tagħhom maħluqa u magħmula minnek billi jew jinqdew ħażin b'dak li jistgħu jinqdew, jew jitkebsu bix-xewqa li jinqdew kontra n-natura b'dak li ma jistax jinqdew. Huma wkoll ħatja għax f'qalbhom u bi kliemhom jgħadbu bl-aħrax kontrik u jaħduha kontra n-niggieza, jew għax b'wiċċhom sfiq jifirħu li bit-tnassis u l-firdiet ikunu sebqu it-trufijiet kollha tas-soċjetà tal-bnedmin skont ma jkun oġobhom jew ma oġobhomx. Dan kollu jiġri meta l-bniedem jitlaq lilek, il-għajn tal-ħajja, li int waħdek u tassew il-ħallieq u mexxej ta' kollox. U kollu mkabbar bih innifsu, iħobb biċċa waħda minn ġid għarrieqi. Għalhekk nerġgħu lura għandek, bitjieba umli, u inti s-saffina mid-drawit ħżiena tagħna, tħenn għal min jistqarlek dnubietu, tisma' l-krib tal-ilsiera u tħollna mill-irbit li ntrabatna bih, ħalli ma nerġgħux nerfgħu rasna kontrik bl-iskuża ta' ħelsien fals u reba għaż-żejjed u nsibu ruħna fil-periklu li nitilfu kollox. Għax inkunu nħobbu iżjed il-ġid tagħna milli lilek il-ġid ta' kulħadd.